Ikomplu il-problemi marbuta mal-proġett kontroversjali tas Central Link f'Ħal Balzan u Ħattart, proġett li diġà wassal għal erda ta' numru ta' siġar u għelieqi. L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi ikkonfermat li Infrastructure Malta kienet qed tikser kundizzjonijiet tal-permess meta x-xogħol fil-proġett tas Central Link beda qabel ma kien hemm il-ħatra ta' espert tas-siġar sabiex jissorvelja x-xogħlijiet. Il-permess kien jobbliga lill Infrastructure Malta biex tinforma lill-ERA dwar id-dati li fihom kienu se jsiru x-xogħlijiet 7 ijiem qabel ma jibdew. Infrastructure Malta kienet obbligata wkoll li tinnomina espert tas-siġar sabiex jissorvelja x-xogħlijiet 10 ijiem qabel il-bidu tal-ħidma. Iżda jirriżulta li x-xogħlijiet kienu diġà bdew fl-assenza ta' superviżjoni minn espert tas-siġar. Għalhekk l-ERA kellha tintervjeni sabiex Infrastructure Malta taħtar espert biex jissorvelja x-xogħlijiet. Il-permess kien jgħid ukoll li b'mod kategoriku x-xogħlijiet setgħu jibdew biss la darba tittieħed id-deċiżjoni finali tal-appell quddiem it-Tribunal tal-Ambjent u r-Reviżjoni. Iżda x-xogħlijiet bdew xorta waħda minkejja l-appell tal-qorti għadu pendenti. Jidher ukoll li ammont ta' siġar tal-lews protetti f'Ħattart kienu maqluha minflok ma ġew imħawla x'imkien ieħor kif meħtieġ mill-permess. Fl-aħħar kapitlu riċenti minn din is-saga sar magħruf li fiż-żona fejn qed isir ix-xogħol instabu fdalijiet arkeoloġiċi li qed iridu jiġu investigati minn esperti. L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-fdalijiet imorru lura għal żmien ir-Rumani u aktar xi kienu jservu bħala gandotti għat-tisqija ta' dwieli.